Tinqari huwa meħud mill-ewwel ta' Pietru kapitlu 1 nibdew il-vers tlieta. Imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li skont il-ħnina kbira tiegħu ikkawża nkunu mwielda mill-ġdid għal tama ħajja permezz tar-riżurrezzjoni ta' Ġesu Kristu mill-imwiet. Għal wirt inkorruttibbli u mhux kontaminat ma jitbielx. Riservat fis-smawiet għalikom. Li qed tkunu protetti mis-seta tal-Alla permezz tal-fidi għal salvazzjoni lesta biex tkun rivelata jew murija fl-aħħar żmien. B'dan teżultaw bil-kif. Avolja ftit ħin bħalissa jekk meħtieġ nikkittu tiġrib var sabiex il-prova tal-fidi tagħkom iżjed prezzjuża mid-deb li nqeret għal avolja u ttestjat bin-nar tinstab ġenwina u tirriżulta għat-tifħir u l-glorja u l-unur fir-rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Li għalkemm ma rajtuhx tħobbuh. U għalkemm bħalissa ma tarawx intom temmu fih u teżultaw ferħ inesprimibbli u glorjuż. Fil-waqt li tottienu r-riżultat tal-fidi tagħkom is-salvazzjoni ta' irwiekom. Grazzi missier tal-li inti urejtna il-kobor daqis tal-dik il-fidwa illi wettaq ibn Ġesu għan-nom tagħna sabiex aħna ma nibqgħux taħt il-kundanna tal-liġi miksura, ma aktarx ngawdu l-libertà ta' wliedna. Ulied li inti sejjaħt u tajtna vista ġdida, tajtna widnejn li jisimgħu, tajtna qalb illi hija attirata lejk, li tfittxek, tħobbok. U għalkemm u lejk konna nammettu li verament illi ma nibdewx bil-privileġġi kollha u sħaħ li inti tajtna. Frattant nafu li aħna imwassla f'punt li meta nħarsu lura naraw differenza, naraw kemm ta' bilħaq inti ħabbejtna. Il-meravilja tal-grazzja tiegħek illi għajbitna minn mewt spiritwali u issa wkoll qiegħda tkompli tgħixna qudiemek. Grazzi missier tal-Spiritu Qaddis tiegħek li inti bat fil-qlub tagħna li bieħu wkoll ngħidulek Abba Missier u nitolbuk għalhekk mulej biex bħala missierna tgħallimna. Turina l-modijiet tiegħek sabiex nimxu fihom. U dana nitolbuh għal ġieħu l-glorja ta' ibnek Ġesu Kristu. Bħalissa kif tafu huwa staġun ta' ċelebrazzjoni u ġovjalità, kulħadd qiegħed bil-mod tiegħu l-esprimi il-ferħ, il-sodisfazzjon tiegħu, l-għaqda, mhux vera, il-eklit kbar illi norganizzaw u wkoll nafu ċ-ċentralità tal-familja, donnu kulħadd huwa liberu li jimponi tifsira fuq l-inkarnazzjoni ta' Ġesu kif ifett il-jum. Frattant, Alla nnifsu urina il-tifsira, s-sinifikat ta' x'ġara. Bethlehem żmien ilu, meta l-Apostlu Pawlu jgħidilna li fil-milja ta' żmien Alla bagħat l-ibnu imwieled minn mara li sar taħt il-liġi biex jifdi lil dawk taħt il-liġi biex aħna nirċievu l-adozzjoni bħala ulied. L-inkarnazzjoni dik li tfisser li Alla li ben sar bniedem bħalna minn barra dnub biex jifdina, biex jilliberana, biex ma nibqgħux taħt il-liġi, is-saħħa tal-liġi miksura, imma aktarx liberati għal Alla ngħixu issa għall-glorja u s-sebħ tiegħu. Ovvjament il-Kristjan f'dan iż-żmien jifraħ ukoll, aħna kmandati li nifirħu il-Bibja regolarment timmotivana biex nifirħu. Għadna kif rajna Salm 95 ejja ħanagħmlu lil-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Hija xi ħaġa impressjonanti tassew kif il-Bibja minkejja ċirkostanzi, minkejja l-qagħda li nkunu għaddejjin minnha teżortana biex nifirħu. Ifirħu dejjem fil-mulej. Nerġa' ngħid ifirħu. Għalilna din wieħed li kien il-ħabs. L-Apostlu Pawlu li kemm kien il-ħabs madur, ma kellux xi rikkezzi
anzi, bil-kemm kien jgħaddi minn ġurnata l-oħra u frattant jgħidilna biex nifirru u nerġa' ngħid ifirru. Il-Kristjan anzi jifraħ aktar minn nies oħra. Wisq aktar minn nies oħra. Jekk hu Kristjan tal-affari tiegħu u jaf il-qagħda tiegħu, ir-relazzjoni tiegħu ma' Alla, għandu raġunijiet isħaħ u raġunijiet differenti u ogħla minn kulħadd ieħor biex jifraħ. Dan iqrajna il-pass mill-epistola ta' Pietru jagħtina raġunijiet għala għandna nbierku u nfaħru lill-Mulej. Il-għaliex jgħidilna li hu ikkawża li nkunu mwielda mill-ġdid. Qabel konna ngħixu f'mewt spiritwali. Imma issa Alla bl-inizjattiva tiegħu wellidna mill-ġdid u dana il-don Alla tawulna minħabba il-mewt u r-resurrezzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Imweldin fil-familja tiegħu biex finalment ukoll nirtu wirt inkorruttibbli, wirt li ma jitħassarx. In-nies li jirtu l-ġenituri tagħhom jew l-tzijiet jew in-nanna jifirħu għaliex it-tubbaw għalqa jew biċċa art jew appartament per dak il-wirt jitħassar. Hawnhekk il-Kristjan jifraħ minħabba wirt inkorruttibbli li ma jitbielx riservat fis-sema likom. U frattant nafu li aħna imħarsa minn Alla bl-omnipotenza tiegħu. Alla li sejdilna wkoll kapaċi issa illi jipproteġina għal dik is-salvazzjoni li Alla qatt jurija fl-aħħar waqt. U ċoħe meta Sidna Ġesu jkun rivelat mis-sema mal-anġel għaddisa tiegħu l-avvent il-tieni miġja tiegħu fl-aħħar jum. U Pietru jgħidilna li dan aħna neżultaw, aħna noqomsu bil-ferħ. Il-għaliex għalkemm bħalissa nitniktu minħabba il-tiġrib, minħabba il-provi li jridu ngħaddu minnhom, bħalissa qed naqra jew qed nisma' għal marx kemm il-darba l-Aħmar Serpent Green bl-Ingliż u tiftakar kemm aħna bħala u li Alla tajjeb aħna ngħaddu minn kull tip ta' prova. Frattant Alla iħarisna. Alla qed jipprova l-fidi tagħna biex bħad-deb li huwa ttestjat fin-nar jissaffa. Il-fidi tagħna Alla jridha fidi soda u safja. U fil-frattemp nifirqu b'ferħ inesprimibbli u glorjuż jgħidilna. Da qed jgħidha għal kull Kristjan kwalunkwe. Jekk maħniex nifirqu b'dan il-ferħ inesprimibbli, jiġifieri x'intiġi biex tiddeskrivi ma jiena x'ilekx. Il-lingwa umana mhijiex biżżejjed, mhijiex adekwata biex tfisser il-ferħ li Alla iddepożita fina permezz tal-Ispiritu Santu mod ilna. Is-siġil tiegħu. Ferħ inesprimibbli u glorjuż. Ferħ ibaqbaq, ifawwar bil-glorja meta niftakru li Alla qed idaħħalna fis-sebħ etern tiegħu. Din hija l-qagħda tal-Kristjan meta mbagħad finalment niksbu r-riżultat tal-fidi tagħna. X'inhija s-salvazzjoni tal-erdjiet tagħna, is-salvazzjoni tagħna, salvazzjoni personali tagħna. U allura iva nerġa' nisħaq u ngħid li l-Kristjan aktar minn ħadd ieħor għandu jifraħ mhux ġurnata waħda ma matul is-sena kollha. Għandu jifraħ il-ferħ għandha tkun il-karatteristika kbira tiegħu. Issa, meta ngħidu nifirru, pereżempju it-Testament il-ġdid fejn isemmi dan il-ferħ? Isemmih regolarment. Imma meta nitkellmu dwar ferħ, nistgħu ngħidu ferħ sublimi, ferħ fenomenali, ferħ meravigliuż u nużaw dal-kliem tqil, tajjeb. Imma kif nistgħu niddeskrivu dal-ferħ? B'mod li jifhmu kulħadd. Biex xed nitkellem. Ngħidu ferħ kbir, vera? Ferħ kbir. Ferħ kbir, imma anke tarbija ċkejkna li għadha qed tibda titkellem, tajjeb, ferħ kbir huwa ferħ kbir. Mhux ferħ żgħir li jgħaddi, ferħ ta' ftit mumenti, ferħ ta' ġurnata huwa ferħ kbir li jiddomina, ferħ li ta' bilħaq jinvoluppana fih. Testament il-ġdid isemmi 7 darbiet il-frażi ferħ kbir. 7 darbiet. Rridu narawhom il-kol flimkien biex naraw ir-raġuni, il-għala aħna bħala disċipli ta' Ġesu għandna għalfejn nifirħu bil-kif. Għandna għalfejn nifirħu
b'elf raġuni. L-għonet, nifirgu il-bxara tat-tama, il-bxara tal-salvazzjoni tagħna ġiet f'udnejna. Smajna biha. Ġifieri diġà meta nafu li miljuni ta' nies din id-dinja tagħna m'għandhomx idea dwar min hu Ġesu Kristu, illi teżisti Bibbja, illi hemm Alla ħaj u veru, illi jiddomanda minna l-imdima lejh u fiduċja f'Ġesu Kristu. Ġesu li d-disċipli għallhom imberkin intom għax għajnejkom jaraw u id-nejkom għax jisimaw. Din diġà hija hawnhekk kawża ta' ferħ kbir meta nafu li ngħixu f'pajjiż fejn il-Bibbja hija disponibbli, tista' tmur fejn trid inti tixtri Bibbja. Takkwista Bibbja u tibda taqra minnu stess. Fejn il-Vanġelu, ix-xandi tal-Vanġelu mhuwiex illegali, ħadd ma qed jiġi arrestana jew xitna l-ħabs. Fejn faċilment nistgħu napprofittaw ruħna. Ir-ruħ tagħna nistgħu nitimgħuha u nistgħu nersqu li Alla u ta' bilħaq nkunu sinjuri spiritualment. Il-ferħ kbir, dan il-ferħ kbir kien l-ewwel darba anġlu mis-sema li flimkien mal-eżerċitu ta' anġli oħra deru lil raja sempliċi fil-kampanja tal-Ġudea u dal-anġlu għalilhom tibżawx għaxar inwaslilkom aħbar ta' ferħ kbir. Għamlu l-ewwel darba mela billi jissema ta' il-ferħ kbir. Aħbar inwaslilkom aħbar ta' ferħ kbir li jkun għall-poplu kollu. Għax illum fil-belt ta' David weddilkom Salvatur li huwa Kristu s-Sid. Il-fatt illi f'widnejna waslet l-istorja dwar ta' Ġesu ta' Nazaret huwa diġà raġuni kbira għala għandna nifirru. Għaliex Ġesu huwa it-tama tal-bnedmin. Is-Samaritani għarfuha qalu issa nafu li dan referenza għal Ġesu huwa Salvatur tad-dinja. Ġifieri daw kollha li ħajsalvaw bih u mhux b'xi ħaġa jew b'xi ħadd ieħor. Dan huwa s-Salvatur tad-dinja. Din hija raġuni ta' ferħ kbir għalkemm forsi llum tant ilna nisimgħuha din l-aħbar tajjeb ilha li nisofru minn overdose tagħha. U allura m'għadix taffettwana. U ngħidu ħanerġgħu nisimgħu l-istess ħaġa. Jekk qed tisma' l-istess ħaġa. U l-ferħ tiegħek mhuwiex jimmultiplika qed tismaħha ħażin. Dik hija l-unika raġuni nista' nagħti. Jekk qed tisma' l-istess storja li suppost tkabbarlek u tkompli timmanjifika l-ferħ tiegħek, imma aktarx qed tgħid xi ħaġa nojuża li xi ħaġa li jiena nisimgħu, qed bagħad minn overdose. M'intix qed tisma' kif suppost tisma'. Għajt ikkakkmat fl-istess post, flok ma għamilt bħal ma għamlu r-raja, x'għamlu meta wasletilhom f'idejhom l-aħbar mis-sema. Tweddilkom Salvatur. Ħammorru issa, vera? Ħammorru issa lejn Betlehem u naraw dak li l-anġlu għarrafna biha. Meta nisimgħu l-istess storja. U ma teffettwanix, ifisser li m'aħniex nieħdu azzjoni fuqha. M'aħniex qegħdin ta' bilħaq nożżuha fil-qalb tagħna. Waslet f'udnejna però waqfet hemmhekk. Jekk il-ferħ tagħna bħal Kristjani kapaċi jiżvinta f'ġurnata jew wara li għaddi tal-istaġun u nerġgħu naqgħu koppi għall-istess tip ta' ħajja nojuża, tip ta' ħajja kważi narawha bla sens, allura l-Vanġelu għadna ma bdejniex napprezzawh kif imuta bil-ħaq. Din hija aħbar li tolqotna forsi bħala aħbar f'bulettin tal-aħbarijiet ta' 8. Smajta terremot it-Turkija u wara minnu ta' nsejt kollox. Jew jekk tkun il-ħabar sabiħa wara ftit tinsija. L-Evanġelju illi ħabbar l-Anġlu waslilkom aħbar ta' ferħ kbir li jkun għall-poplu kollox, tweddilkom Salvatur. Din l-aħbar messa radikalment torjentana mod ieħor, poġġina f'direzzjoni oħra. U attwalment ukoll tagħtina l-impetu biex ngħixu fid-dawl ta' din l-aħbar. Hemm post ieħor fejn jissema dan il-ferħ kbir
fit-Testament il-ġdid. Għandna nifirħu għaliex Alla fil-providenza għarfa tiegħu u skont il-pjan tal-fitwa tiegħu għarrafna bil-meravilja tiegħu u laqqana mas-Salvatur mibgħut minnu. Mhux biss smajna imma laqqana miegħu. Dan huwa pass il qudiem. Li tisma' diġà għandek bidu tajjeb. Imma li tisma' u attwalment tista' tiltaqa' mas-Salvatur. Hekk ġralhom il-maġi dawn l-orrif mill-Orjent, minn xi pajjiż fil-Lvant tajjeb, li waslu Ġerusalemm, għax kunu gwidati minn din il-kewba u waslu marru għand is-Sultan Erodi u huma kif semmu lis-Sultan tgħidilna l-ġrajja telqu u ara l-kewba jkienu raw fil-Lvant marret qudiemhom sakemm ġietu qadet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel ċkejken Ġesu li kien forsi kellu sena, sentejn dak il-żmien. U malli raw il-kewba ferħu eċċessivament ferħ kbir. Luqa weqgħu Mattew jagħmel enfasi kbira fuq it-tip ta' ferħ. Xi reġgħu raw il-kewba propjament fejn kien hemm it-tarbija. Ferħu eċċessivament ferħ kbir. U ġew fid-dar, jkompli r-rakkont, raw it-tifel ċkejken ma' Ommu Marja, u xteqtu jaduraw u fettu t-teżor tagħhom u offrew l-għotijiet deb u lubin jew inċens u mirra. Il-maġi iltaqgħu miegħu permezz ta' kewba. Alla kapaċi juża prattikament kollox biex ilaqqana meblu. U nasib jiena il-kol kemm aħna għandna l-istorja tagħna kif iltqajna mas-Salvatur, illi forsi konna jiena nismajna dwaru. U l-ġrajja tiegħu kien konna jiena nafuha. Ma finalment iltqajna miegħu. Forsi il-kewba speċjali tagħna kienet okkażjoni xejn tas-soltu, forsi kienet xi ċirkostanza qiebsa ta' mart illi ġielna nirriflettu fuq il-brevità tal-ħajja, qosor tal-ħajja tagħna, id-ġufija tagħna, il-qagħda spiritwali tagħna. Jew forsi kienet xi laqgħa ma' xi ħadd ta' fil-każ tiegħi. Laqgħa ma' tliet barranin, f'nofs il-Belt Valletta. Mela dakinhar li kemm ħsieb kelli jiena, illi kien wasal iż-żmien illi fuq dak li kont smajt minn kont ċkejken. Tifel ċkejken issa wasal biex niltaqa' mas-Salvatur. Dakinhar qalli jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u ħajja bl-abbundanza. Is-sejħa tas-Salvatur. Jew forsi ltqajt miegħu billi qrajt xi fuljet, jew xi ktieb, jew forsi invistajt xi sit elettroniku naf fostkom nies illi iltaqgħu mas-Salvatur permezz ta' dawn il-lodda moderna li għandna għad-dispożizzjoni tagħna. Appena niltaqgħu ma' Ġesu kif imiss, mhux biss istab il-widna, tajjeb, imma miftħulu l-qalb tagħna hemmhekk ma jistax jonqos li nagħtuh il-qima tagħna. Mhux li nagħtuh xi ħaġa miż-żejjed li għandna mill-abbondanza tagħna. L-għotjiet tagħna lill-Kristu bħalma taw il-maġi mingħajr ma nagħtuh lil nafus ma jistgħu xejn. Jekk inti jgħidilek li qed tagħti xi ħaġa lill-Alla u m'intix ittieħ qalbek stess, dik l-għotja ma tiswa xejn. Alla jrid l-ewwel qabel xejn lil-qalbek. U allura hawnhekk tajjeb nirriflettu u naħsbu li l-Ġesu iva li issa iltqajna kellna dan il-konfront dirett miegħu skont l-imħabba tagħna. Irridu nilqgħu bħalmu tassew, mhux xi ħadd li ħajfejjaqna minn xi fenna artrite li tbagħti minnha. Għalkemm irridu nissimpatizzaw ma' dawk li ibagħtu minn diversi mart, mhux vera, għax għandna wkoll suġġetti għalih. Imma Ġesu huwa Salvatur wisq ikbar minn hekk. Huwa Salvatur li ġie l-ewwel qabel kollox biex ir-ruħ tagħna jagħmilha bil-quwa quddiem Alla, maħfurin, liberati minn kull ħtija. U allura jridu nilqgħuh bħalmu tassew il-qasis il-kbir tagħna, il-profeta l-kbir li waslilna l-kliem tal-ħajja, is-Sultan ta' Slaten. Mhuwiex sempliċi sultan, huwa s-Sultan ta' Slaten, is-sit suprem fuq ħajti kollha.
fuq ħajti kollha. Fuq kull aspett tagħha. L-aspett intellettwali tagħha, l-aspett domestiku fil-familja, l-aspett personali, l-aspett soċjali. Ġesu għasid suprem fuq ħajtna. Irridu nifirħu wkoll għaliex nirrealizzaw li kelmet Kristu ma tfallix. Għall-inqas nafu b'wieħed illi kelmtu hija bonfatt. Aħna mdorrijin bħala nies nissuspettaw xulxin, ma nkunux imtzaten, għaliex nafu li xi darba oħra xi ftit jew wisq kulħadd jikdeb u kulħadd jgħawweġ kif jaqbillu, però issa lqajna ma' Salvatur illi kelmtu ma tfallix. Bħalma qal hekk ġara. Matul il-ministeru tiegħu Ġesu irrepeta kemm il-darba u qal diversi profezziji, imma l-profezzija maġġura tiegħu kienet li għatit ta' Ġerusalem hemmhekk ikun miċħud mill-saċerdoti u mill-iskribi u mill-Farizej u jibsqulu, jsawtuh u joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. U kif qal hekk ġara. Hemm xhieda kredibbli u affidabbli li ħallew ir-rapport tagħhom li ltaqgħu ma' Ġesu irxu xtaqt mill-mewt u dan huwa ovvjament okkażjon ta' ferq kbir. Mattew 28 bħalma jibda bil-ferq kbir tal-maġi jara issa bil-ferq kbir tad-dixxipli li ltaqgħu ma' Ġesu irxu xtaqt. L-anġlu wieġeb u qal lin-nisa tibżgħux intom għax naf li qed tfittxu Ġesu li kien mislub, mhux hawn. Għax kienu irxu xtaqt bħalma qal. Wallu kapaċi nafdaw issa. Ejjew waraw il-post fejn tqiegħed u morru malajr u għejdu lid-dixxipli tiegħu li jurxu xtaqt mill-imwiet. Wara sejjer qabilkom fil-Galilija, hemmhekk se tarawh. Ara qedtilkom. U telqu malajr mill-qabal biża' u b'ferħ kbir. Biża' u b'ferħ kbir u ġew biex jannunzjaw dan lid-dixxipli tiegħu. Dixxipli li laqgħu din l-aħbar għal darb'oħra mill-anġlu dwar tal-avveniment uniku illi ġara fid-dinja tagħna, il-reżurrezzjoni glorjuża ta' Ġesu, qabadhom l-hawnhekk biża' il għaliex kienu qed jafu li dan huwa avveniment eċċezzjonali. Mhux avveniment ta' kuljum. U wkoll ferħ kbir għaliex raw f'Ġesu it-tama vera tagħhom. Għal-Kristjan kollox jirrivolvi dwar il-ġrajja tal-Kalvarju u l-qabar vojt. Hemm hija l-konċentrazzjoni tagħna, hemm huwa l-ftaħir tagħna, hemm hija l-isperanza kollha tagħna. Pawlu jgħid ma jkun qatt li niftaħar. Lief? Hemm xi ħaġa nistgħu niftaħ, mhux nistgħu, imma imissna niftaħlu biha. Ma jkun qatt li niftaħar lief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Ibi id-dinja hija msalbarija u jiena d-dinja. Is-salib jagħmel differenza kollha. Jifridna għal Alla u jifridna mid-dinja, mis-sistema antikristjana li darba konna parti integrali minnha. Għan-nom tagħna is-Salvatur Ġesu qeleb il-mewt, qeleb id-dnub, qeleb ix-xitan. Kif jista' jkun tibqa' isek baqqa, isek ma ġara xejn, meta dawn l-ewwel dixxipli meta laqgħu din l-aħbar tar-resurrezzjoni qabadhom biża' u ferħ kbir. Ferħ kbir. Dan huwa kollu il-kapulavur tal-grazzja divina. Alla irid juri favur magħna. Alla mar fl-estremità biex ma ħafirrix l-istess ibnu ma taħalina l-koll biex miegħu jagħtina b'xejn il-weġ kollha. Il-kapulavur tal-grazzja divina. Kif qed nirrispondu għalih dan il-kapulavur? Ferħ kbir, hekk imissu jkun, hekk imissu jkun. Imma ukoll raġuni oħra għala nifirħu b'ferħ kbir il għaliex il-feddej temm xogħol. Il-feddej tagħna temm b'suċċess u skont ir-rieda tagħna il-missjoni f'data li. U għalkemm bħalissa ma narawx u Pietru jammettija, u allura daw kollha li jaraw qegħdin jirrakkontaw din id-dinja li raw il-Ġesu fil-kamra tas-sodda tagħhom jew marru l-ġenna ġew taqgħu ma' Ġesu tkellmu miegħu, qed nitkellmu ma' Ġesu fit-talb tagħna. Bħalissa Pietru jgħidilna bħalissa ma tarawx.
imma xorta waħda tħobbuh. Għalissa ma tarawx, imma temmu fih. Dik il-kwistjoni kollha. Għax hemmhekk tingħatalna tama illi bħalma hu hekk ukoll aħna f'din id-dinja. Maħbubin araw liema mħabba xarret fuqna l-missier biex nissejħu li tagħna. U għadu ma derx se nkunu. Illi ma nafu li meta jdaru aħna naraw kif inhu. Aħna naraw kif inhu. It-tama tagħna hija li Iva la darba Ġesu temm il-ħidma salvivika tiegħu allura nistgħu nifirħu b'ferħ kbir. Luqa wkoll jibda l-Evanġelu tiegħu bil-ferħ u jagħlaq bil-ferħ. Innutaw, l-aħħar żewġ sentenzi tal-Evanġelu fejn jgħidilna li Ġesu mexxihom il-barra saħdejn Betanja, refa' jdejh u berikhom. U ġara u jberikhom illi nfiret minnhom u ntrefa' fis-sema. Huma imuh u rritornaw lil Ġerusalemm ferħ kbir u kienu kostantament kienu il-ħin kollu fit-tempju ibierku lil-Alla full stop il-Vanġelu jispiċċa. Imma jispiċċa u jibda. Għax hemmhekk jibda fina. Ġesu temm ix-xogħol tiegħu u aħna qed niggawdu mill-frott tal-tbatijiet ta' ruħu. Bil-raġun id-dixxipli mhux tal-li ma ddispjaċihomx il-Ġesu tal-allura fis-smawi. U spjegalhom u għalilhom jaqblilkom li jiena mmur. Għax hekk ma mmurx l-ispirtu ma jiġix għandkom. Mek immur nibgħatulkom. U allura setgħu jirritornaw lil Ġerusalemm ferħ kbir. Issa il-futur tagħhom ħajkun totalment differenti. Għaliex għax jafu illi Ġesu ta' Nazaret, il-ġwejjed, il-manswed, l-umli, illi kien ubbidjenti assolutament għal-rida tagħna. Refa s-salib, ħadnu, għala l-fidwa tagħna. U issa tara l-ura fis-smawi biex kun ir-ras rappreżentattiv ta' razza ġdida illi f'din ir-razza aħna niffurmaw membri tagħha. Ferħ kbir għaliex Ġesu introduċina f'xirka mal-missier. Maħbubin miegħu. Ruman 5 vers 1 jgħidilna issa mela billi intom ġustifikati bil-fidi, illiberati minn kull kundanna permezz tal-fidi tagħna f'Ġesu, għandna sliem Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Li bieħu wkoll akkwistajna aċċess, akkwistajna tul liberu fil-preżenza tagħna. F'din il-grazzja li fejn ninsabu. Allura naraw id-dixxipli bikrija illi fehmu dan għaddew il-forn tal-prova minn kull tip ta' persekuzzjoni. Aqra l-Atti tal-Apostoli. U tara hija storja ta' avventura ta' batija, ta' swat, ta' ħabsijiet. Illi dawn id-dixxipli soffrew il-għaliex kienu jafu li fl-aħħar mill-aħħar il-prova issaħħaħ il-karattru tagħhom. U l-karattru jagħti t-tama, u t-tama ma tiddiżappunta għaliex jekk l-Apostolu Pawlu. Għaliex? Għax l-imħabba tal-jam sawwa fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu mod ilina. U allura it-tama tagħna għax qed tgħidilna il-kapitlu finali tagħna se jkun wieħed sabiħ. Il-kapitlu tar-rumanz illi Alla qed jikteb bina u permezz tagħna se jkun kapitlu finali fenomenali. Sabiħ. Sabiħ għall-aħħar. Bħalissa niffaċċjaw l-furja tad-dragun u t-tiġrib ma nafu illi bil-merti tal-ħidma mid-dmuma ta' Ġesu Kristu aħna rebħa. Pawl mhux ħab xejn jgħid li aħna aktar minn konkwistaturi permezz ta' dak il-ħabba. Imbagħad ukoll nifirħu il għaliex meta naraw l-avvanz tas-salta tagħna. Ġesu ġie u introduċija s-salta tagħna. Introduċija bil-preżenza tiegħu. Issa naraw illi kienet salta mibdija żgħira ħafna. Kienet qisha żerrija tal-mustarda. Żerrija żgħira ħafna. Il tinżera fil-ġnien l-iżgħar fost iż-żriera tal-art imma meta tikber ssir siġra kbira. Tant li anke il-tjur tal-ajru jmorru jitkellmu fil-fiet tagħha. U dak li ġara għaddew 2000 sena u waraw kemm kibret is-saltna ta' Sidna Ġesu Kristu. Kibret, laħet lilna, mibdija b'mod modest, mod insinifikanti, imissa qed tikber tavvanza. U dan huwa kawża ta' ferħ kbira li meta naraw
illi s-saltna laħet li jenna u għed tilħaq ukoll il-ħaddieħor. Fl-Atti 8 vers 6 naqraw illi l-follow għalenija għadu attenti għal kweċ maħduda minn Filippu li kienet ixandrilhom il-bxara tajba dwar Ġesu. X'insemaw raw is-sinjali mirakolużi li jagħmel għax ħafna li kellhom spirit impur ħarġu minnhom jgħajtu bleħenoli u ħafna paralizzatu t-soqoq kienu fejqa u kien hemm fer kbir f'dik il-belt. Għawra dal-boħra il-fer kbir li titkellmu dwar. Meta naraw anke b'mod viżibbli l-avvanz tas-saltna akkartat fl-istess ktieb tal-Atti. Jgħidlek li għalhekk mibgħu tal-quddiem fit-triqthom il-Knisja għaddew kemm il-Feniċja kif ukoll is-Sammarija jiddeskrivu fid-dettall il-konverzjoni tal-ġentili u kkawżaw fer kbir lill-aħwa kollha. Xiex qed tifraħ? Irridu nitgħallmu nifirqu bix-xogħol manifest tal-grazzja tagħna meta naraw nies individwi illi qabel kienu maqbuda fin-nassa tax-xitan missa huma liberati u jarfu l-Ġesu u jsejħulu sit u allura jagħmlu skont il-kelma awtorevoli tiegħu. Dan għandu jikkawża fer kbir bħalma dakinhar. Meta iddeskrivew fid-dettall il-konverżjoni tan-nies pagani illi nġibu għad-dawl hekk ukoll imista nagħmlu aħna. Fer kbir. Pawlu jagħtina l-aħħar raġuni għala għandna nifirħu fer kbir meta naraw l-imħabba talla fina doktor aktar u aktar. Fija, fikom, fina l-koll. Meta ma nibqgħux nies magħluqin fina nfusna, ikkonċentrati fina nfusna, iffissati fina nfusna imma aktar qegħdin ninfettħu għall-oħrajn. U l-fidi tagħna qed tkun operattiva f'opri tajba, opri taħnina lill-proxmu tagħna. Nifirħu meta allura l-ħidma tal-grazzja divina issir aktar u aktar effettiva u kontrana fina l-koll. Meta Pawlu kien arrestat f'Ruma, iltaqa ma' il-sir maħrub jismu Onesimu. U Pawlu xandalu l-Vanġelu u da Onesimu minn raġel ħallil u li ħarab minn sidu ikkonverta u Pawlu ħaseb biex jibgħatu lura għand sidu li inserta kien jafu. Kien jismu Filemon. U għandna ittra qasira ta' xi 330 kelma. Pawlu jikteb l-ittra lil Filemon li kien Kristjan u qed jgħidlu biex jilqa' lura lil dan Onesimu u jekk għamillu xi ħsar serqu jew xi ħaġa, Pawlu qal nidħol garantijien għalih. Inħallas jien għalih. Xatt ta' ġenerożità. Vera? Fil-bidu tal-ittra, Pawlu jgħid lil da Filemon, nirringrazzja l-Alla tiegħi dejjem kull meta nsemmik f'taqli. Għax nisma' dwar l-imħabba u l-fidi tiegħek li għandek l-essid Ġesu. Wara qaddisin kollha. U nitlob ħalli x-xirka tal-fidi tiegħek issir effettiva permezz tat-tarif ta' kull ħaġa tajba li hi fina minħabba Kristu. Għax kelli fer kbir u faraġ sforz imħabbtek għax lub il-qaddisin kienu friskati bik hija. Pawlu qed jgħid x'fer kbir għandi u x'konsolazzjoni u x'kuraġġ għandi meta nara illi int ħjejt il-qlub ta' ħaddieħor. Nafek bħala bniedem ġenerus, nafek bħala bniedem illi altruist tfittex l-interess ta' ħaddieħor. Pawlu qal kelli fer kbir minħabba imħabbtek. Għallu mħabba. Minħobb qed juri qed jagħti evidenza li huwa mwieled minn Alla u jaraf il-Alla. Il-fidi tagħna finalment Alla tagħna d-don tal-fidi fibnu Ġesu biex insiru inħobbu bħalma ħabna hu. Dik hija l-istorja kollha. Dik l-istorja kollha. L-istess Apostlu Ġwanni bħal Pawlu qal illi m'għandux fer ikbar milli jara il-nies oħra mexxin fil-verità tagħna. Tila titra tiegħu miktuba lil wieħed Gajus jgħidlu għax fraq ħafna meta l-aħwa ġew u taw xhieda tal-verità li fik
kif inti timxi fil-verità. M'għandix ferq ikbar milli nisma' li wliedi mexjin fil-verità. Xiex tifraħ l-iktar, vera? Din mistoqsija li fid-dawl ta' dil-kelma tagħna. Fiex nifirħu l-iktar aħna? Xiex? Nissordew nagħmlu lista ta' affarijiet li ferħuna. Skont Pawlu u Ġwanni ma kellhomx ferħ ikbar meta jaraw li l-aħwa jeżerċitaw il-fidi tagħhom fuq taħnina. Il-qegħdin jobdu l-verità tagħna. Mhux sempliċement jisimgħu imma wkoll li jobduha. Forsi għandna bżonn nagħtu titwila lill-emozzjoni tagħna. X'inqal għandna, x'eċċitana fil-ħajja? X'eċċitana? X'immotivana? Qed tifraħ meta m'hemm ebda raġuni valida fejn tifraħ? Għax qed tifraħ fuq ċixati? Jew forsi qed titnikket meta suppost tifraħ? Jista' jkun ukoll. U qed tifraħ kemm issa qed tifraħ. It-tama li għandna poġġielna qudiemna minħabba Ġesu illi bil-faqar tiegħu aħna sirna sinjuri. Din it-tama ġġielna nifirħu. Għandna biex nifirħu. F'Iżajja 35 jgħidilna li l-mifdija ta' Jaħwe għad jirritornaw u jiġu bajjat ta' ferħ l-insjon. U għena dejjima se tkun fuq il-jusom. Għad sibu feliċità u ferħ u d-diqa u t-nejt iparpru l-lem. Ferħbir, imħallat ma' d-diqa minħabba d-nu li għatem fina, minħabba l-ġustizja madwana imma xorta waħda l-aħwa jitolbu l-Alla biex iva nitlu fl-esperjenza ta' dan il-ferħ kbir li Kristu jgħidilna li rridna l-esperjenzjaw, rridna li ngawdu kull wieħed u waħda minna.